Wara l-mass meeting tar-rebħa organizzat fuq il-Fosos tal-Florjana il-ġimgħa li għaddiet, is-Sibt il-Partit Laburista irringrazzja lil poplu Awċi b'laqa fil-Pjazza tas-Sannat, laqa li għaliha attendew mijiet ta' Awċin. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li gvern ġdid diġà beda bix-xogħol fejn ser ikun qed iwettaq dak kollu illi wiegħed. Qal li l-ħidma fuq ir-riforma tal-ġustizzja ser tibda immedjatament fejn ħabbar illi l-ħadd stess ser ikun spjegat kif ser taħdem il-Kummissjoni responsabbli minn din ir-riforma. Għadda se nkunu qegħdin nħabbru il-Kummissjoni illi ħatkun qed tibda bir-review tagħha tas-sistema tal-qrati biex ma nistennewx xi każ ieħor ta' korruzzjoni, biex ma nistennewx li iktar nies jibqgħu jistennew għal dejjem biex jiġu maqtuwa l-każijiet tagħhom. Imma kif ipproponejna ħankunu qegħdin mal-ewwel naħtru kummissjoni biex sa tmiem is-sena jitwettqu il-punti ewlenin tar-riforma. Ma setax jonqos li jagħmel enfasi fuq il-Gżira Awċija fejn għall-ewwel darba fit-58 sena il-Partit Laburista eleġġa 3 deputati. F'dak li l-Prim Ministru spjegah bħala sinjal qawwi ta' bidla, sinjal li l-Awċin fl-aħħar elezzjoni ma kienu spettaturi imma protagonisti ta' vera. Appoġġ li ser iġib responsabilità akbar biex jinħoloq aktar xogħol f'Għawdex għall-Awċin. Proġetti fit-turiżmu, bi proġetti biex iktar nies illi jaħdmu mal-gvern f'Malta Awċin li kuljum ikollhom iterqu biex jitilgħu Malta jaħdmu, nibdew il-proċess biex ħafna aktar minnhom ikunu jistgħu jibqgħu jaħdmu hawnhekk f'Għawdex stess, ħanibdew mal-ewwel dak il-proċess. Il-Prim Ministru qal li riżultat miksub kien riżultat ta' moviment u għalhekk dan ser ikun gvern ta' moviment li huwa magħmul kemm minn dawk li dejjem taw qalbhom u ħidmiethom lil Partit Laburista mis-sittinijiet u dawk li vvutaw għal dan il-partit l-ewwel darba. Jkun gvern li ma jħalli il-ħadd barrani f'pajjiżu. Anka dawk illi mesprimewx il-fiduċja fina. Jien ħanku qiegħed naħdem għatih biex id-darba li ġejja huma wkoll jirrealizzaw illi triq li mbarkajna hija l-aħjar triq u dan ħajkun gvern tagħhom ilkoll. Il-Prim Ministru appella biex ikun l-elettorat innifsu li jara lill ministri, segretarji parlamentari u l-uffiċjali tal-partit jibqgħu b'saqajhom mal-art u fejn dan ma jseħħx huwa jrid ikun jaf. Jien il-garanti ta' dan il-gvern. Jekk tħossu li jkun hemm xi ministru, xi segretarju parlamentari, xi deputat, xi uffiċjal tal-Partit Laburista, xi ħadd li jkun ġie ħabtilkom il-bib qabel l-elezzjoni li kibritlu rasu, ejdu lili personalment dan huwa l-gvern tan-nies għan-nies u man-nies. Temm jgħid illi lejn l-aħħar ta' April il-Partit Laburista ser ikollu l-konferenza ġenerali tiegħu li ser tkun opportunità għal aktar tiġdid għaliex id-9 ta' Marzu ma kinitx il-wasla iżda l-bidu ta' dan il-proġett ġdid. Għal din l-attività f'Għawdex attendew ukoll Mart il-Prim Ministru, is-Sinjura Michel Muscat, il-President tal-Partit Laburista Stefan Zrindwa Zoppardi u 3 deputati Laburisti Awċin.